Delegazzjoni tal-Partit Laburista iltaqet mal-Malta Employers li preżentat numru ta' proposti li d-deputat mexxej Alex Aġussalejba u l-kap eżekuttiv Leonid Mackay. Aġussalejba spjega kif gvern ġdid Laburista jkompli jisma' u jikkonsulta mal-korpi kostitwiti u laqdiet bilan li jibqa' jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Spjega f'numru ta' proposti li qed jiġu preżentati mill-korpi kostitwiti u laqdiet diġà huma parti integrali l-manifest Laburista int Malta u nnota wkoll kif Malta qed tkun kompetittiva u l-ekosistema li nħolqot fl-aħħar snin mill-gvern qed tattira niċeġ ġodda ta' investiment u impjiegi ta' kwalità. Id-Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Kevin J. Borch li kien akkumpanjat mill-konsulent Joseph Farrugia tkellem dwar l-importanza li jinħoloq il-ġid fl-istess waqt li tkompli tissaħħaħ il-kompetitività. Ngħidu wkoll li għandu jkun hemm trasformazzjoni wkoll fl-edukazzjoni u fit-taħriġ qegħdin fil-flera tal-artificial intelligence u hemm bżonn li l-artificial intelligence u t-teknoloġija ġenerali tgħinna biex aħna nilħqu l-miri tagħna ta' trasformazzjoni ekonomika. Id-deputat mexxej Laburista tenna li jekk jerġena tal-fiduċ tal-poplu, gvern ġdid Laburista jkompli jimplementa miżuri fl-interess tal-Maltin u l-Awċin kollha għall-kwalità ta' ħajja aħjar. Inna nisimgħu ħafna u nkomplu nisimgħu. Illum kellna laqgħa produttiva ħafna mal-MEA fejn ġew ukoll bil-manifest elettorali tagħhom, bil-proposti tagħhom, numru ta' proposti milli ġew imresqa wkoll mingħand l-Assoċjazzjoni ta' Min Ħaddem huma parti integrali diġà mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista u jkomplu jibnu fuq ħidma li diġà wettaqna matul il-leġislatura li għaddiet u li kommessi illi nkomplu nimplementaw kemm il-darba il-poplu jagħtina l-fiduċja wara 30 ta' Mejju ġej.